Il-125 sena mill-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Mellieħa se jitfakkar fost oħrajn b'oratorju li kitab il-Mellieħi Jimmy Muscat li mit 7 snin ilu. Bint Jimmy, Eleanor, qalet lil TVM News li missiera dejjem kellu għal-qalbu l-istorja tal-Mellieħa, speċjalment dik tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. U fost diversi kitbiet kien kiteb il-lirika għal dan l-oratorju. U l-idea kienet li joħodha minn angolu ta' viżitaturi varji li żaru dan il-post daqshekk sagru. Fil-fatt l-oratorju ħajkun qiegħed jitratta viżitaturi minn San Luqa sa Pellegrini ta' dawn is-snin ġifieri tas-sena li qegħdin fiha. L-oratorju se jittella wara ħidma bejn il-familja ta' Jimmy Muscat u l-Aqda Mużikali Imperial. Il-kompożizzjoni tal-oratorju saret minn Jeffrey Thomas u Karl Borch mill-Banda Imperial. Ma' TVM News, Karl Borch spjega kif se jkun imqassam dal-oratorju li hu twil siegħa u kwart. Maqsumin f'18 il-moviment qisu, 18 il-section, jekk terġa' taqsamha hemm 36 biċċa individwali. Jiġifieri għandek normalment l-istrutturi hija reċitattiv u mbagħad biċċa bil-banda kollha. U reċitattiv din ngħidu ġifieri għandek narratur, f'dal każ mis-solista Marriott Borch, li tkun akkumpanjata mill-pjano u mill-vjolinċell. Normalment narternaw bejn dawn it-tnejn. Is-Sur Mas, direttur tal-Aqda Mużikali Imperial, Anthony Borch, għalli fl-oratorju se jieħdu sehem madwar mitruħ, 60 minnhom bandisti. Min barra 4 solisti, is-sopran Marriott Borch, it-tenur Alan Xiberras, il-baritonu Ken Xikluna u l-baxx Louis Andrew Kassar, se jieħdu sehem żewġ korijiet, il-kor tal-Banda Imperial u l-kor tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. Dana huwa xogħol li fih ħafna impenn, dejna minn siċċurilu, però ikonna impenn oħra matul is-sajf u amalgamnihom flimkien, issa wasalna fl-aħħar fażi fejn wasalna fil-finali tal-preparanti kollha. L-oratorju se jittella għall-ewwel darba s-Sibt 21 ta' Settembru fil-għaxija fil-Knisja Arċipretali taħt il-patroċinju tal-Arċisqof Charles Xikluna.